Fid-dawl tal-allegazzjonijiet folots li ħarġu tmiem il-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista fisser ukoll sens ta' appoġġ lejn il-Prim Ministru Joseph Muscat. F'wieħed mill-aktar diskorsi emozjonali u sereni tal-Prim Ministru intqal li wara l-attakki fuqu ir-rieda tiegħu issaħħet. Il-gburija tiegħi li mmexxi dal-moviment qatt ma kienet kbira daqs illum. Ir-rieda tiegħi qatt ma kienet soda daqs illum. Is-serenità tiegħi qatt ma kienet akbar milli hija llum. Il-Prim Ministru spjega kif l-aħħar jiem irċieva qatt ta' messaġġi ta' solidarjetà anki b'mod privat minn deputati tal-Partit Nazzjonalista. Quddiem din is-solidarjetà lejja u lejn familti ninsab kommoss, saħaq Joseph Muscat. U l-eluf ta' Maltin u Għawċin li urew solidarjetà miegħi ma' marti, ma' wliedi fil-jiem li għaddew. Kont u għadni kommoss. Dan Il-poplu ddarras minn din il-kampanja ta' gideb għaliex il-linjin qabżu sew qal il-mexxej Laburista u għafakkar li l-kap tal-oppożizzjoni u l-blogger tiegħu baqgħu ma ppreżentaw l-ebda prova għall-allegazzjonijiet folots li għamlu. Żied jgħid li fl-aħħar jiem il-kap tal-oppożizzjoni wera kemm għandu qaċċa l-poter għaliex fi żmien fejn m'għandu xejn xi proponi issa jinsab maħkum minn biża' ta' falliment politiku. Fid-dawl ta' dan, il-Prim Ministru qal li Simon Busuttil bena l-proġett politiku tiegħu fuq il-gideb. Bena il-proġett politiku tiegħu fuq gidba oxxena bla bażi fejn ma ddejjaq xejn jattakka lil familti. Jien, Joseph Muscat, m'għandi xejn minn xiex nebża'. Joseph Muscat kompla jappella l-kalma u s-serenità għaliex huwa qed jgħid il-verità. Il-Prim Ministru kellu wkoll messaġġ pożittiv għall-gideb ta' Simon Busuttil. Il-pols tal-poplu nħossu. U qed inħoss li n-nies indunaw. Fil-fatt, nixtieq nirringrazzjah. Għaliex qatt daqs dawn il-jiem ma kien hemm persuni ġodda li resqu lejn dan il-moviment.